L-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni l-Konsumatur l-MCCAA wetqet ftit aktar minn 20,500 spezzjoni biex tassigura li n-negozji qed juru tajjeb il-prezzijiet mal-prodotti mibjuwa. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Awtorità Carmen Chantar qalet li dan kien ifisser żieda ta' 7% meta mqabbel mal-2024. Dawn l-ispezzjonijiet fil-maġġor parti tagħhom nistab li l-businesses kienu compliant mal-liġi u għalhekk numru verament żgħir kien jirrikjedi li mmorru għat-tieni investigazzjoni. Wara t-tieni investigazzjoni l-maġġoranza assoluta deru li kienu compliant mal-liġi. Min ċifri li għandu fidejh TVM News jirriżulta li b'mod ġenerali n-negozji qed jimxu mar-regoli tal-prezzijiet. Fil-fatt kienu biss 277 ispezzjoni jew 1.4% li fihom irriżulta nuqqas ta' osservanza mal-liġi. Dawn ir-regolamenti jesiġu li kull prodott ikollu l-prezz jidher. F'każ li l-prodott ikun qed jinbih bi prezz kontat, irid jidher miegħu il-prezz oriġinali biex ikun assigurat li l-konsumatur iħallas eżatt il-prezz li bih ikun qed jintwera fuq l-iskaffa. L-ispezzjonijiet saru fil-Belt Birkirkara, Raħal Ġdid, il-Ħamrun, Taslima, il-Mosta, San Ġiljan u r-Rabat Għawdex. Skont ir-rapport annwali tal-Awtorità l-2024 saru ftit aktar minn 19,000 spezzjoni u kienu biss 269 negozju li ma kienux qed jimxu mar-regolamenti. Ir-rapport wara wkoll li saru 3,300 spezzjoni fis-swieq miftuħa u kważi 770 spezzjoni fuq bejja tal-ħaxix, inkluż is-suq tal-bdiewa f'Taqali. Matul is-sajf saru wkoll total ta' 210 spezzjonijiet fuq kiosks li jarmaw fil-festi. Iċ-Chairperson Eżekuttiv qalet li kienu biss 3 in-negozji li ma kienux qed iżommu mar-regoli tal-prezzijiet. Din ir-rata għolja ta' osservanza hija kollu riżultat tal-effort u l-appoġġ li l-MCCAA qed tagħti kemm il-negozji kif ukoll lill-konsumaturi. Il-konsumaturi huwa importanti għalihom li l-prezzijiet ikunu indikati kif suppost ħalli għalhekk ikunu jistgħu jagħmlu deċiżjonijiet informati. Fil-waqt li mbagħad il-businesses jiggwadanjaw mill-realtà li dawn il-konsumaturi jibnu lejn negozju tagħhom. L-ispezzjonijiet saru wkoll online. Fil-fatt l-uffiċjali jarblu 87 website u 2,738 prodott. Minn dawn kienu 130 prodott li nstab li ma kienu skont ir-regolamenti għax waqt is-sales naqsu mill-euro l-prezz kontat u l-prezz oriġinali.